Bħal Scrooge fl-istorja A Christmas Carol, id-deputat Jason Azzopardi qed jiltaqa' mal-ħirsa tal-passat. Iddikjara dan il-perit Carmel Cacopardo fl-artiklu tiegħu A Christmas Carol for Jason Azzopardi, ippubblikat fil-gazzetta The Malta Independent ta' tlieta. Cacopardo kienet jikkummenta fuq żewġ rapporti oħra tal-Awditur Ġenerali li juru kif kienet jitmexxa d-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien Azzopardi. Cacopardo sostna li Azzopardi ma kienx kapaċi jara fl-iżbalja. U war minn hekk żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma ħa l-ebda azzjoni minkejja li talab kemm il-darba r-riżenja ta' diversi ministri. Cacopardo qal li rapport tal-Awditur Ġenerali dwar bini fil-Belt Valletta li nxtara mingħand l-HSBC kien xempju ta' governanza ħażina. Dwar dan il-każ Cacopardo rrimarka li l-proċess kellu ħafna noqqasijiet, fosthom li l-Gvern ma kellux saħħa biżżejjed biex jinnegozja minħabba l-involviment tal-HSBC. Dwar il-każ brabta mal-art tal-istabal f'Ħal-Qormi, l-art li fuqha kien hemm il-fabrika tal-Lavenbrau, l-Awditur Ġenerali wkoll innota li l-falliment ta' governanza tajba kienet tema rikorrenti. Cacopardo sostna li għal dan kollu Azzopardi għandu ħafna spjegazzjonijiet xjati, għalkemm qal li dan mhux se jirriżenja għaliex l-unika ħaġa li jagħmel dwar il-governanza tajba hija li jitkellem biss u ma jaġixxix. Tem jistaqsi kif jista' xi ħadd jemmen lil Azzopardi u l-partit politiku tiegħu li tant jippritkaw fuq il-governanza tajba meta sa 4 snin ilu għamlu ħerba b'kull ma kellhom taħt idejhom.